Fih dan l-Awtorità tat-Turiżmu insibu tim attiv u mmotivat b'membri li okkupaw pożizzjonijiet varji daqskemm huma interessanti. Illum niltaqgħu ma' Tanja Sultana li ilha taħdem fid-Dipartiment ta' Riċerka mal-Awtorità għal dan l-aħħar 25 sena. Fih dan l-MTA il-pożizzjoni tiegħi ta' kap ta' riċerka. Bdejt naħdem mal-MTA fil-1998 bħala executive. Well, dak iż-żmien kienet għadha NTOM għax kienet responsabbli biss mir-riklamar. Mbagħad kien sar restructuring fejn ġiet imwaqfa il-Malta Tourism Authority kif nafu llum u ġiet imwafqa fit-2000. Fit-2002 il-ħaqs manager ħarġet l-opportunità ta' din pożizzjoni applikajta li il ħaqs manager. Komplejt ovvjament bix-xogħol ta' riċerka fit-2007 ġiet opportunità oħra fejn ilħaqt il-kap ta' riċerka, il-pożizzjoni li nokkupa llum. Il-xogħol prinċipali tiegħi huwa ta' riċerka, tgħid riċerka xi tfisser. Riċerka għandna ħafna studji, ġifieri bażikament għandna riċerka li ssir mat-turisti. Għax importanti li nkunu nafu il-profil tat-turist, it-turist x'jaħseb ukoll dwar l-offerta ta' Malta. Nagħmlu wkoll riċerka mal-industrija biex naraw ukoll l-andament tat-turiżmu f'Malta. U matul is-snin li naħdem l-MTA saru ħafna riċerka fuq aspetti differenti. Eżempju, għamilna riċerka wkoll fuq il-popolazzjoni x'taħseb dwar it-turiżmu għax peress it-turiżmu kienet jikber ħafna, importanti li tara wkoll il-poplu x'jaħseb dwar l-industrija tat-turiżmu wkoll. Għax il-poplu Malta hija żgħira u t-turist jintaqa' mal-poplu il-ħin kollu, ġifieri matul iż-żjara tiegħu, għalhekk importanti li jkun hemm relazzjoni tajba bejn it-turist li huwa l-guest u l-popolazzjoni li hija l-host. F'din linja ta' xogħol sibt ruħi b'kombinazzjoni meta gradwajt fl-ewwel degree li kienet speċjalizzazzjoni f'management bdejt infittex xogħol. Kien hemm din l-opportunità fid-Dipartiment ta' Riċerka kif semmejt dak iż-żmien NTOM u applikajt u naħseb intażilt għall-teżi tiegħi kont għamilt it-tema tat-teżi tiegħi kienet fuq il-kultura ta' sigurtà u il-kultura ta' health and safety at the Malta Dry Docks. U peress li kienet metodoloġija fejn intervistajt mitħaddiem dak iż-żmien li kienu jaħdmu il-Malta Dry Docks, kien fiha ħafna xogħol. Ovvjament ir-riċerka f'dal-każ qed nagħmilha fuq it-turiżmu minti il-metodoloġija tista' tadotta għal industriji differenti. Mid-dera kienet intlaqtet dik l-effort li kont għamilt għat-teżi tiegħi u mejn li kont intażilt għax-xogħol għal dik ir-raġuni. Però kif jgħidu kollox jiġri għal raġuni, jiena s-safar dejjem kien għal qalbi, ġifieri bdejt naħdem ta' età żgħira anke biex inkompli nistudja u ngħin li l-nifsi wkoll finanzjarjament inkompli nistudja għamilt ħafna xogħol fit-turiżmu kemm f'lukandi u anke f'ristoranti. U l-ewwel savings tiegħi kont infaqthom f'holiday. Ġifieri is-safar dejjem kien għal qalbi. U fejn jidħol riċerka naħseb jiena hija waħda mill-industriji li sbaħ fejn tista' tagħmel riċerka xi għal ħafna raġunijiet. Hija industrija vasta u interessanti immens. Ġurnata tipika tiegħi fuq ix-xogħol hija pjuttost ġurnata impenjattiva. Kemm tinvolvi kemm meetings internament u anke meetings ma' nies barra minn Malta. Bħalissa qed naħdem fuq żewġ proġetti pjuttost kbar, waħda minnhom hija pjattaforma li ħajkollha artificial intelligence ukoll to boost it. X'in il-pjattaforma inti fejn jidħol riċerka l-informazzjoni fuq it-turiżmu teżisti minn entitajiet differenti. Prinċipalment għandek l-Uffiċċju tal-Istatistika li jipprovdi ħafna informazzjoni dwar it-turiżmu, għandek l-MTA li għandna ħafna studji li nagħmlu aħna, għandek l-Ajruport Internazzjonali ta' Malta li jkrea ħafna data, entitajiet bħal Heritage Malta, din il-pjattaforma fejn li il-fondi qed ġejjin ukoll mill-MDIA, il-Malta Development and Innovation Authority, se ġġib din informazzjoni f'post wieħed available online fejn kemm il-pubbliku u kemm in-nies internament u esternament jistgħu jaċċessaw din informazzjoni
biex jieħdu deċiżjoni ta' ħjar. Ġifieri fejn issa bħalissa biex issib informazzjoni titmur f'postijiet differenti, di l-pjattaforma ħataqqad kollox f'daqqa u l-artificial intelligence ħatejn fl-analiżi u anke fil-visualization tal-informazzjoni. Proġett ieħor interessanti li qed naħdem fuq huwa ġejjin fondi mill-Unjoni Ewropea, huwa fuq aspett ta' digitalization u ħajkun hemm ukoll fondi għall-industrija biex itejbu digitalization process tagħhom ukoll, jiġifieri l-qudiem ħajkun hemm fond. Peress li daw il-proġetti jinvolvu konsulenti li jinsabu barra minn Malta, fil-każ tal-Artificial Intelligence, il-platform li semmejt, u fil-każ tal-fondi tal-Ewropa aħna għandna partners barranin għax il-fondi ġejjin billi għandek numru ta' pajjiżi jaħdmu flimkien. Ikolli ħafna meetings li jiġu online ukoll fuq daw iż-żewġ temi partikolari. Ġifieri bħalissa ħafna mill-ħin tiegħi huwa meħud b'daw l-affarijiet, ovvjament għandi t-tim tiegħi ta' riċerka li kollha nisa kombinazzjoni wkoll. Rridu niddiskutu bejnietna, barra minn hekk nirċievu ħafna requests ukoll on a daily basis kemm mill-Ministeru, anke mill-pubbliku, minn studenti, mill-industrija, ismantkom, anke minn eżempju kunsilli lokali. Kunsilli lokali japplikaw għal ħafna proġetti kemm minn fondi tal-Ewropa u anke tal-Gvern u jkollhom bżonn riċerka biex jibbażaw l-argumenti tagħhom fuq il-proposti tagħhom. L-MTA hija membru tal-Kummissjoni Ewropea tal-Ivvjaġġar, jew l-ETC, li hija responsabbli għal promozzjoni tal-Ewropa bħala destinazzjoni turistika fis-swieq barra l-Ewropa. Din il-Kummissjoni tiġbor fiha diversi gruppi ta' ħidma u min-naħa ta' Tanja hija tipparteċipa b'mod attiv fil-Market Intelligence Group. Il-European Travel Commission hija organizzazzjoni Ewropea li taqqat uffiċċji tat-turiżmu fl-Ewropa, għandek 34 members fl-ETC. Issa, ix-xogħol tal-ETC jikkonsisti fi 3 aspetti main, li wieħed ta' marketing, għandek ukoll ir-riċerka u għandek l-advocacy. Meta ngħidu marketing biex nirreklamaw l-Ewropa f'kontinenti oħrajn. Fejn tidħol riċerka, nagħmlu riċerka biex dak il-marketing isir mill-aħjar possibbli. Advocacy titratta temi eżempju ta' climate change, connectivity, visas, għax hemm ħafna issues u hemmhekk ukoll tinvolvi riċerka. Issa jiena r-rwol tiegħi f'daw l-aħħar 25 sena ili attiva fil-grupp ta' riċerka. Ġifieri kull tema għandha working group. Il-working group huwa immexxi minn chairperson. Ġifieri issa eżempju ili għal 25 sena attiva fil-grupp. Però fi frar li għadda kien hemm l-elezzjoni għal chairperson ġdid. U ġejt imħeġġa biex napplika għal din il-pożizzjoni u fil-fatt applikajt u votaw li l-maġġor parti tal-membri u llum il-ġurnata qiegħda nirrappreżenthom bħala iċ-chairperson xogħlu li jirrappreżenta l-interessi tal-membri. Ġifieri imur lil minn Malta, ġifieri hemmhekk inkun qiegħda nirrappreżenta fix-xogħol tiegħi bħala chairperson mhux l-interessi ta' Malta biss imma l-interessi tal-membri kollha. Apparti li rwoli diversi fih dan l-MTA u l-ETC, Tanja Milux inħatret ukoll bħala membru fuq il-bord tal-Osservatorju tat-Turiżmu Malti. Tanja titkellem magħna dwar il-ħidma tagħha fuq dan il-bord, iżda wkoll dwar il-ħajja tagħha lil hinn mir-responsabbiltajiet professjonali. Il-Malta Tourism Observatory ġie mwaqqaf Milux Settembru tas-sena li għaddiet. Aħna għandna l-istrateġija tat-turiżmu għas-snin 2021 u 2030. Ir-rol tal-osservatorju u li jara l-istrateġija tiġi implementata. Issa inti għandek board u f'dal board għandek membri mill-MTA, mill-Ministeru, mill-Industrija. U jiena qiegħda waħda minn dawk il-membri li narrappreżenta l-MTA f'dal board. Nieħu ħsieb li l-programm ta' riċerka li miktub fl-istrateġija jiġi mwettaq u naraw ukoll nagħti il-feedback tiegħi dwar affarijiet oħra li għandhom jiġu implementati. Wieħed mill-main actions li niżviluppaw indikaturi biex naraw il-progress tat-turiżmu u dak ukoll hemmhekk fejn nagħti ħafna mill-feedback tiegħi fl-iżvilupp tal-indikaturi wkoll. L-iktar sfida li naħseb kelli fil-karriera tiegħi li forsi fil-bidu iktar fil-passat ikolli ngħid mill-preżent għax
Il-preżent issa ormai wara numru ta' snin akkwistajt ċertu esperjenza u anke ċertu rispett ukoll mill-kollegi tiegħi. Naħseb li kbar sfida kienet li forsi qabel meta titkellem mara dak li tgħid mara ma jiġix meħud bis-serjetà jew biżżejjed mogħti attenzjoni milli kieku l-istess ħaġa jgħidha raġel eżempju. Dik kont inħossha qabel. Però forsi jiena wkoll ninsab fortunata għax fil-kamp ta' riċerka hemm ħafna nisa. Il-parteċipazzjoni tan-nisa hija pjuttost intensiva anke f'pożizzjoni għoljin. Allura apparti minn hekk jiena bħala karattru qatt ma żammejt lura milli nesprimi l-opinjoni tiegħi, jiġifieri dik hija importanti ħafna anke jekk taqa' taħt widnejn torox sort of dejjem għamilt mill-aħjar li jekk għandi opinjoni ngħidha qatt ma żammejt lura minn hekk. Jiena inħeġġeġ il-kulħadd, il-bniet ukoll b'mod partikolari għax it-turiżmu hija waħda mill-aktar industrija għandha parteċipazzjonijiet ta' nisa, però għandna bżonn ikollna nisa fuq kull livell. Però importanti li inħarsu b'mod holistiku, ġifieri eżempju jiena fil-każ tiegħi qabel il-ħadd il-pożizzjoni għandi llum ħdimt anke frontline positions u inti meta taħdem dirett mat-turist tifhimha l-industrija. Jiġifieri fiż-żmien eżempju meta konna studenti konna naħdmu ħafna part-time fil-industrija tat-turiżmu. Illum il-ġurnata dik m'għadix tara, m'għadekx tara. Importanti għax inti illum qisu żgħażagħ tal-lum iridu kollox mill-ewwel, jiggradwaw iridu jsiru managers. Mentri ma taħdimx b'dak il-mod biex inti tavanza tajjeb li tagħti l-ħin tiegħek ukoll biex titgħallem u tkun umli, importanti li tkun umli, jkollok l-ambizzjoni, il-perseveranza għax il-mara fil-post tax-xogħol hemm bżonn għada trid tagħmel iktar effort nemmen ukoll. Però it-turiżmu kif spjegajt tant fih areas differenti fejn wieħed jista' jimraħ u opportunitajiet. U b'xi mod nemmen li kulħadd imiss mat-turiżmu jaħdem fejn jaħdem, jiġifieri hemmhekk fejn ninħeġġeġ il kulħadd biex ma jikkonsidra kull tip ta' pożizzjoni u hija industrija li toffri ħafna opportunitajiet għal livelli anke biex wieħed javanza jekk ikun ambizzjuż. Fil-waqt li Tanja tissokta bir-riċerka u l-istħarriġ li qed taħdem fuqu, aħna se nkomplu nlaqgħukom ma' membri oħra fih dan l-MTA u nitfgħu dawl fuq il-ħidma li qed iwettqu fil-karigi tagħhom. Għalli jmiss. Il-mara jixtieq jirringrazzja lil Ministeru għat-Turiżmu, lil Malta Tourism Authority u l-Institute of Tourism Studies.